Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-Gvern b'dan il-budget kellu jassigura moħħ in-nies. Gonzi PN iżda wera li ma jistax jagħti dan is-serħan il-moħħ. Dan is-serħan il-moħħ li ġie mwiet dil-minx ġie mwiet xi ħaġa fil-budget veru se joħodha, nistgħu biss nagħtu ilu aħna. Gonzi PN jasal biss biex iwiet, aħna sewwetqu. Dan il-budget huwa l-aħħar qatt ta' Prim Ministru arroganti li ma żammx kelmtu u issa jrid li n-nies jemnuh. Joseph Muscat qal li l-familji se jiġġudikaw lill-Prim Ministru fuq leġislatura fejn ma żammx kelmtu, meta wieħed surplus u minflok għandna deficit, meta wieħed li se jikkontrolla d-dejn u m'għamilx dan. Dwar il-miżura tal-income tax imħabbra fil-budget, Joseph Muscat qal li tnaqqis mhux xi wieħed impressjonanti u l-Gvern nnesa lill-middle class. B'hekk għal Joseph Muscat, Gonzi PN kiser weda elettorali għaliex suppost din kellha tonqos għal kulħadd. Ninsabu inkwetati li nesa ħafna mill-middle class, mill-ħaddiema, mis-self-employed, pensjonanti u studenti. Dan huwa ċar mill-fatt li tnaqset l-income tax għal kategorija waħda, fil-waqt li minkejja d-dikjerazzjoni li saret, it-tax bands mod prattiku ma ċċaqalqux f'dan il-budget. Bl-istess mod min huwa single u jaqla paga minima se jintlaħaq mill-income tax. Il-Gvern għal Joseph Muscat nesa r-ruħ soċjali u nesa il-weda li jagħmel. Għal kuntrarju Gvern ġdid fil-waqt li jara li dawk li rċevew xi ħaġa jżommuha se jiftakar u jgħin lil ħafna li ġew minsija. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li bl-istess mod kif se jitlu fis-seħħ mal-ewwel żidiet imħabbra fil-prezzijiet f'dan il-budget, il-Gvern m'għandu jsib ebda skuża biex ma jdaħħalx iż-żieda l-għoli tal-ħajja lin-nies mal-ewwel. Gonzi PN beħsiebu jivvinta l-iskużi biex jiddaħħal spejjeż sola. Iżda ma jagħtix iż-żidiet, Gvern ġdid immexxi minni se jkun qed jagħti dawn iż-żidiet fil-pagi, pensjonijiet, benefiċċji minnu fih blura mill-ewwel ta' Jannar tal-2013. Bl-arroganza tas-sistema Gonzi PN dan il-Gvern m'għadux jaf kif taħdem l-ekonomija fejn għandna inqas xogħol u l-ogħla kontijiet tad-dawl fl-Unjoni Ewropea. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru wara nuqqas ta' għaqal u nuqqas ta' responsabilità kisser lill-Partit Nazzjonalista u minflok iddawwar bi klikka. Tant li ġejna f'sitwazzjoni bla preċedent illum ta' gvern ta' koalizzjoni li ma jafx jekk il-budget li għadu kif ippreżenta u se jgħaddi jew le. Il-kap tal-Oppożizzjoni żied li l-qafas tal-budget ippreżentat jagħti konferma li gvern ġdid ser ikun jista' jimplementa l-pjan tiegħu dwar l-enerġija biex jorħsu